Iċ-Ċentru Xjentifiku Interattiv l-Esplora nieda d-9 edizzjoni tal-programm ta' attivitajiet magħmul minn bosta attivitajiet interattivi marbutin max-xjenza, it-teknoloġija u s-suġġetti STEM għas-sena skolastika l-ġdida. Il-programm li hu mqassam skont l-etajiet kollha tat-tfal jikkonsisti minn 7 spettakli ta' xjenza interattiva, 23 workshop, 17 l-esperjenza pjanetarja u anke żewġ workshops għall-edukaturi. Dawn l-attivitajiet għandhom lan li jispiraw u jiddevertu l-tfal biex ikomplu jistudjaw f'dawn l-oqsma. One News tkellem ma' Desċini, il-Contents Development Manager fih dan l-Esplora, li spjega aktar dwar xi konsisti fih dan il-programm. Fih ammont sostanzjali ta' attivitajiet li l-edukaturi jistgħu jiġu ġewwa l-Esplora jesperjenzaw b'mod hands-on. Taħlita ta' shows interattivi, hands-on workshops, għandna puppet show ukoll, għandna wkoll storytelling workshops li huma adattati għal kull età, jibdew minn kindergarten jibqgħu tilgħin sa year 11 dik li qabel konna nsibuha bħala form 5 u anke hemm workshops li jistgħu jibbukjaw għall-edukaturi stess. Tkellimna wkoll mas-Segretarju Parlamentari għall-Edukazzjoni, iż-żgħażagħ, ir-riżorsi u l-innovazzjoni Kita Zopparditanti li tenna dwar l-importanza ta' dan il-programm għall-interess tat-tfal biex jaħdmu fil-qasam ta' STEM. Nafu fuq l-importanza tas-suġġetti tax-xjenza, teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika u permezz ta' dan il-programm hawnhekk ġewwa l-Esplora rridu nikkumplementaw dak li jsir tant tajjeb fil-klassijiet tagħna. Preżenti wkoll kien hemm il-Ministru responsabbli Clifton Grima li sqar li dan il-programm se jwettaq l-edukazzjoni meħtieġ u ta' kwalità lit-tfal u li bekk jagħti għodod ġodda biex juri l-potenzjal tagħhom f'dan il-qasam. U ringrazzja lil kulħadd li tasemu mhux biss bħala l-Ministru responsabbli mis-settur iżda wkoll bħala missier u talab biex ngħinu lit-tfal isibu l-interessi tagħhom u jitqajjem l-entużjażmu tagħhom b'attivitajiet simili. Id-direttur tal-Esplora Olaf Mikkej saħaq dwar l-importanza li x-xjenza tkun aċċessibbli u relevanti għall-istudenti permezz ta' dan il-programm kif ukoll jagħti appoġġ lill-edukattivi b'riżorsi hands-on.